Il-Gvern huwa l-iktar istituzzjoni f'data f'pajjiżna. Dan skont stħarriġ tal-Unjoni Ewropea li jsir darbtejn fis-sena bir-riżultati tal-iktar wieħed riċenti jkunu ppubblikati tul il-jum tal-ġimgħa. Skont dan l-istħarriġ 51% għandhom fiduċja fil-Gvern meta fuq livell Ewropew din tinżel għal 27%. Il-fiduċja li jgawdi l-Gvern hija ikbar minn dik li tgawdi l-Unjoni Ewropea u anke l-midja. 32% biss jafdaw il-midja miktuba, 38% r-radju u 47% it-televiżjoni. L-istħarriġ jikkonferma kif il-maġġoranza tal-Maltin iħossu li l-ekonomija lokali hija waħda b'saħħitha, tant li huma biss il-Ġermaniżi li huma fiduċjużi iktar dwar l-ekonomija Maltija. 85% tal-Maltin jemnu li l-ekonomija sejra verament tajjeb, 8% biss jemnu li sejra ħażin u 7% jgħidu li ma jafux. Il-medja Ewropea hija ferm bot minn hekk. B'7% il-Maltin huma wkoll l-iktar kuntenti bil-mod kif taħdem id-demokrazija huma biss 5 pajjiżi, partikolarment dawk Nordiċi li kellhom ħsieb iktar pożittiv minn ta' Malta. Iktar minn 80% tal-Maltin huma għal qalbhom fil-lokalità fejn jgħixu, filwaqt li 95% huma kuntenti bil-pajjiż.